San Juan, البيرة اللو وعدة. Jien Tony Mikallef qiegħed inselmilkom u nagħmlilkom stedina biex jekk tistgħu tibqgħu miegħi għal dawna l-ftit minuti biex inwaslilkom tarif dwar l-istatwa titulari tal-Madonna tal-Lourdes meqjuma fil-parroċċa tagħna hawnhekk f'San Juan dedikata kif tafu lill-istess Madonna tal-Lourdes. Dana it-tarif huwa meħud minn ktejjeb li kien kiteb l-ex kappellan Patri Donat Spiteri Kapuċċin il-ktejjeb li jismu il-parroċċa ta' San Juan li ma' ktejjeb kien midbuħ fis-sena 1991. Malli ġi deċiż li t-titular tal-Knisja kellu jkun dak tal-Madonna taħt it-titulu tagħha tal-Lourdes, ġiet ordinata mill-ewwel din l-istatwa. Sadan it-tant, inġibet statwa oħra tal-Madonna tal-Lourdes motija mill-Kunvent tal-Patrijiet Kapuċċini ta' Għajn Dwieli. Din l-istatwa tqiedet l-ewwel fil-Knisja ċkejkna ta' San Juan tal-Arar, imbagħad fis-16 tal-Lulju tal-1959 min hemmhekk ittieħdet permezz ta' pellegrinaġġ solenni għall-Knisja iddedikata lilha. Din kienet l-ewwel okkażjoni ta' manifestazzjoni pubblika lill-Madonna taħt it-titolu tal-Lourdes f'dan ir-raħal li tqiegħed taħt il-protezzjoni tagħha. Fis-17 ta' Ġunju tal-1960 waslet mill-Italja l-istatwa l-ġdida tal-Madonna tal-Lourdes. L-istatwa ġiet imbirka fil-Bażilika ta' Birkirkara mill-propostu Arċipriet Monsinjur Emanuele Vella fit-23 ta' April 1961 u minn hemm ittieħdet pellegrinaġġ lejn il-Knisja ta' l-Imsieraħ kif kien magħruf dak iż-żmien San Juan. Fil-pellegrinaġġ ħadu sehem il-membri tal-kapitlu tal-kolleġjata ta' Birkirkara u tal-komunità tal-Patrijiet Kapuċċini flimkien mal-qdiet u numru kbir tal-poplu ta' Birkirkara u tal-Imsieraħ. L-istatwa tal-Madonna tal-Lourdes qamet 200 lira sterlina, minn barra ir-raġġiera kbira tagħha. Dik is-somma tħallset mis-Sur Mikiel xi berras imlaqqam l-awċi. Ir-raġġiera tal-istatwa ħadima mastru daxxa minn ħalbalzan. Dan għamilha b'offerta lill-Madonna u bl-aħlas ta' xejn. Ħadima fid-dar tiegħu ftit kuljum wara x-xogħol tiegħu tal-ġurnata. L-indoratura tagħha qamet 90 lira sterlina. Ir-raġġiera u l-pedestal tal-istatwa reġgħu ġew indurati mill-ġdid fis-sena 1990. Bl-ispiża ta' 1550 għar-raġġiera u ta' 200 lira għal-pedestal. Ix-xogħol sar mid-ditta darmanin tal-Belt Valletta u tħallas minn membri tal-familja ta' Mikiel xi berras.
Ma kienitx ħaġa ħafifa jqabdu din ir-raġġiera hekk kbira mal-istatwa, l-aktar minħabba in-nuqqas tal-għodda meħtieġa. Għalhekk, wara talba lill-awtoritajiet tar-Royal Air Force, ġew erba' esperti Ingliżi u dawn għedu ir-raġġiera madar l-istatwa. Il-ganċ tagħha tal-bronż kien diġa inħadem fid-dokjard. In-niċċa tal-istatwa saret fit-22 ta' Mejju tal-1962. Hija niċċa tal-injam parana bil-ħġieġ dekorat. L-ispiża totali tan-niċċa bl-aċċessorji kollha tagħha kif ukoll bil-pedestal tal-istatwa magħha kienet ta' 432 lira sterlina. Is-Sur Mikiel xi Berras li kien ħallas għall-istatwa ħareġ is-somma ta' 100 lira sterlina il-bqija inġabru mill-poplu. Fl-20 ta' Diċembru 1960 sar l-istellarju tal-fidda għal maras l-istatwa tal-Madonna. Xogħol ta' Joseph Pirotta tan-naxxar bl-ispiża ta' 30 lira sterlina. Fit-19 ta' April 1961 saret ghirlanda tal-ganutel għall-istess statwa. Inħadmet minn Emmanuel xi Berras mill-Qrendi bl-ispiża ta' 20 lira sterlina. Il-pavaljun ikħal u l-kuruna li jintramaw meta l-istatwa tal-Madonna tkun fuq il-bradella għal-festa saru fl-1963 u tħalsu minn Patri Matteo Sultana Kapuċin bil-flus li kien idaħħal mix-xogħol tas-sensil tal-kuruni li kien jaħdem il-ħin kollu. Fl-1963 saru koll erba gastri tal-fidda li jintramaw madwar l-istatwa fil-festa. Għamu 100 lira sterlina il-wieħed u tħalsu tnejn mis-sinjuri Giuseppi u Lorenza Mikallef u tnejn l-oħra minn persuna li ma rridx tissemma. Il-fjuretti tal-ganutel għal dawn l-erba gastri inħadmu mis-Sur Emmanuel xi Berras mill-Qrendi bl-ispiża ta' 40 lira sterlina. Fl-erba ta' wissu tal-1978 tqiedu żewġ wardiet ta' depp friġlejn l-istatwa titulari wara li ġew imbirka mill-abbati Dom Angelo Mifsud tas-Soċjetà ta' Don Bosco. Dawn inħadmu minn Joseph Cassar u għamu 70 lira sterlina fil-waqt li tħallsu minn benefatturi. Okkażjoni oħra fl-istorja ta' din l-istatwa tal-Madonna tal-Urd kienet il-Festa Nazzjonali lill-Marija Reġina li kienet saret fl-Empire Stadium tal-Gżira fit-30 ta' Mejju tal-1968 fil-5:30 ta' filgħaxija. Għal din l-okkażjoni l-istatwa tal-Madonna tal-Urd ittieħdet fuq karru trionfali. Wara iċ-ċelebrazzjoni li saret l-istatwa ittieħdet lura lejn il-Knisja tagħha imsieħba minn numru kbir ta' korozzi u muturi. Dak kien tarif dwar l-istatwa titulari tal-Madonna tal-Urd meqjuma fil-parroċċa dedikata propju lill-Madonna tal-Urd hawnhekk f'San Ġwan, tarif meħud mill-ktejjeb ta' Patri Donat Spiteri Kapuċin, ktejjeb li kien midbuħ fis-sena 1991. Toni Mikallef, jirringrazzjakom u jsellimkom.